ġibek il-belt, Paul. Ġejt nagħmel żewġ qadiet. Aqta fejn mort. Fejn mort? Qudiem il-monument ta' Dum Mikil Xerri. Misfel. Misfel, qudiem Lobeġ Dragon. Bad qatt tinħares leħek u vera bdejt nammirhom il dawn in-nies jinta biex tmut martri għal pajjiżek. Patriotti, Patriotti, meta inti temmem xi ħaġa u tittamilha. Akkost ta' ħajtek. Inkredibbli, Veru. Jien ma nafx jekk għandix kuraġġ. Fil-Knisja aħna dejjem ammirejnihom il-martri, il-martri għalina. Jekk wieħed imut martri, il-Knisja la darba tara illi miet għal Kristu mill-ewwel tagħmlu qaddis. Għaliex tammira li xi ħadd. L-iktar ħaġa li tista' tagħmel naħseb. Għaliex li tant veru temmen fi Kristu biex anke ħajtek tagħti. Ġifieri meta l-kawża tal-mewt tiegħek tkun li għal Kristu, il-Knisja tagħmlek qaddis. Għaliex xieda akbar ta' fidi milli tagħti ħajtek m'hemmx. Ġifieri meta jiena anke ħajti les li nissagrifika għal dak li nemmen fih, verament nemmen. U dawna verament kienu jħobbu lil Malta u lil ħuthom il-Maltin biex jippruvaw jiddefenduhom. Kienu jafu li jekk jinqabdu m'hemmx triq oħra ħlief il-mewt għalihom. Nalla kienu huma, min jafx kien jispiċċa minnha. Nalla kienu huma. Jien taf x'qed ngħid la ġejna f'diskors illi taf li għadhom imutu martri n-nies. Ħalli dawk li imutu għal kawża ġusta u min imut għall-libertà pereżempju, joffri ħajtu għall-libertà. Imma anki għal fidi nisranija għataw nies li jmutu martri. Fi żminijiet tal-lum, speċjalment f'artijiet tal-missjoni. Għataw min qed jinqatel għax jemmen f'Ġesu Kristu. U ta' min jammirhom li anke fi żmienna li qabel kont isek iktar tobsora, pereżempju, aħna fl-ordni tagħna jiena Dominikan, biex tmur għall-missjoni titlob inti. Għaliex? Għax kienu jafu li min imur għall-missjoni hemm periklu f'dak iż-żmien illi jkollu jagħti ħajtu. Allura ma kinux jagħmlu lek obbedjenza mur għall-missjoni, hekk titlob inti ejwa jibatuk. Peress li kien hemm dal-periklu, imma da żmien hemm inqas periklu, jiġifieri da żmien kulħadd jivvjaġġa. Eppure għataw nies kull sena jħabbaru mill-Vatikan illi ħallew ħajjithom għal Kristu. Orrajt il-każ tagħhom ikun irid jiġi eżaminat. Imma il-fatt li mietu għax huma insara, qatluhom għax huma insara. Jgħadu xieda, għadha tiġri llum. U dik laqwa xieda. Però mhux li l-uniku m'hemmx affarijiet mhux ma naħseb jiena anke billi ta' eżempju naħseb. Dak at-terojku li jiena tajt ħajti, mhux l-uniku xieda. Le għax hekk qed ngħidu hekk għaliex aħna obbligati li nagħtu xieda tal-fidi tagħna. Jekk jiena nemmen, obbligat li nuri li jiena nemmen, pereżempju ma rridx nibża nuri li jiena nemmen, tista' tasal għall-estremità illi qed tkun qed tipperikola ħajtek, ma mhux dejjem. Imma anke fil-ħajja tagħna ta' kuljum jista' jiena għax nemmen f'Ġesu Kristu u fit-tagħlim tiegħu insib min waqqani jaċċaj, insib min jieħodha kontrija, ma rridx nibża nagħmilha din. Imbagħad hemm xi oħra wkoll għax hija xhieda diretta. Jiġifieri jiena ejja ngħidu fuq il-post tax-xogħol hemm ambjent antikristjan, antikristu. Jiġifieri ħafna nies ma jemmnux u jwaqgħu l-affarijiet għaċ-ċajt. Jiena obbligat li nuri jiena nemmen fi Kristu. Jekk inkonvint irid Jien konvint nemmen fi Kristu. Naf li nista' naqla' ħajjin jistgħu jirredikolawni, imma għandi nkun kuntent li qed jirredikolawni għax nemmen għalmenu. U qed nagħti xhieda. Però hemm mod ieħor kif tagħti xhieda bl-eżempju tiegħek. Ejja ngħidu fil-familji tagħna aħna. Il-familji aħna kif tlajna nemnu. Jien kif sir saċerdot, mhux għax irċevejt trobbija tajba fil-familja tiegħi. Kemm importanti. Dik mix-xhieda li tawni missieri u ommi u l-ambjent li ħolqu fil-familja tiegħi. Jiena nħobb nikkwota lil San Pawlu ngħid aħna arafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija fil-familja tagħna. U naħseb bħal familja tiegħi u ħafna familji oħrajn. Sabiħa din għax San Pawlu. Aħna rafna l-imħabba li għandu għalina u hemm minnija jiena nżida mbagħad. Fil-familja tagħna kemm hawn familji Maltin illi jistgħu jgħidu illi aħna arafna l-imħabba li għandu għalina u hemm minnija fil-familja tagħna. Għax
ħafna familji Maltin huma ta' eżempju tajjeb u verament jammar Ġesu f'nofshom, dak huma xhieda. Ġifieri hemm diversi modi kif tagħti xhieda. Aħna semmejna l-post tax-xogħol. Ħan semmu naqra żgħażagħ. Għax hawn żgħażagħ tali ta' karattru sod illi jagħtu xhieda. L-ewwel nett il-mod kif jgħixu, ġifieri hawn żgħażagħ ma jikkompromettux it-twemmin tagħhom. Ikunu fejn ikunu l-iskola, ikunu l-università, ikunu mal-ħbieb, anke jkunu f'post ta' divertiment. Jien għandi valuri illi dawka inkun fejn inkun u nagħmel x'nagħmel, dawka jiena ma nċedihomx. Dawk il-valuri ngħixhom jiena, pereżempju, il-valur tal-ġustizzja, il-valur tal-onestà, il-valur tal-imħabba u l-għajnuna lejn l-oħrajn. Dawka jiena inkun fejn inkun nipprattikhom. U tarhom daż-żgħażagħ ikunu fejn ikunu anki ħaħan semmuh paċe f'post ta' divertiment. Tarfu żagħżugħ dajda żagħżugħ di tfajla tal-affari tagħha, tal-affari tiegħu. Jekk dawk il-valuri qed jgħixhom għaliex jemmen fi Kristu, allura dak iż-żagħżugħ, dak il-juni dik it-tfajla huma xhieda ta' Kristu. Jiġifieri bdejna ta' dummi kienx għax kienu patriottiċi u taw xhieda li kienu jħobbu lil pajjiżhom u lil ġenshom. U anka kienu jħobbu lill-Alla. Dummi kien qassis, jiġifieri kellhom dik il-fidi li għenithom ukoll jagħtu ħajjithom għal pajjiżhom. U spiċċajna bdina il-bżonn li n-nisrani jrid jagħti xhieda. Bil-ħajja tiegħu Ġesu jeżiġiha minna. Intom tridu tkunu xhieda tiegħi kullum kien. Issa semmejna dawk li imorru għall-missjoni u jmutu martri. M'hemmx għalfejn tmur għall-missjoni, anke f'pajjiżek. Fuq issues illi jitolbu illi inti tagħti xhieda, illi inti turi li temmen u tibqa' temmen u ssegwi t-tagħlim ta' Ġesu Kristu f'kollox, dik hija xhieda li jitlob minnha Ġesu. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom: kull ma qegħdin taraw għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. Huma staqsewh u qalulu: Mallem, issa dan meta għad jiġri u x'se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu. Qalilhom: araw li ma titqarqux, għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu u iż-żmien wasal, tmorrux warahom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħasdux għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan, iżda t-tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom: għati ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbir. F'ħafna bnadi jkun hemm il-ġuħ u mart li jittieħed, u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Imma qabel dan kollu jixtu jdejhom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfawkom il-ħabs u jeħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom, toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jien nagħtikom kliem u werf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jiqaflu jew imerrieħ. U jittradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u lil xi wħud minnkom joqtluhom u kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom.